paċi u ġid, ħbib. F'dan it-18 il-ħatta matul is-sena, il-Mulejtana Ġesu għandu messaġġ speċjali għalina, speċjalment ta' żminijiet tagħna. Qed jgħidilna li l-ġid tal-art ma jistax iserħilna moħħna u rasna minn ħajjitna. Għax nafu ċert mill-esperjenza tagħna li dan il-ġid qatt jispiċċa jitmermer imur iktar u iktar aħna qatt immorru, propju aħna qatt inħallu kollox hawnhekk saħħa sitra inħallu lil ġisimna u nieħdu biss it-tajjeb li nkunu għamilna. Ħbib tiegħi, araw kemm veru li l-ġid tal-art ma jistax isserraħlek rasek. Niftakar ħbib meta ommi kienet ta' daħajja, darba kont qed nikol biċċa ċikkulata tajba ħdejha. U niftakar ħarset lejja bit-bissima u qalt li ibni meta kont qed irrabbikom kemm kont nixtieq li nikol biċċa ċikkulata, imma ma stajtx nixtri waħda minħabba fikom. Illum għax nista nixtri ċikkulata, ma nistax nikola, għattila mami għalfej, qalt li minħabba saħti. Ekku ħbib tiegħi. Mhux billi jkollok il-flus, il-flus ma jimlewlekx qalbek, forsi jimlewlek il-but, imma ħafna drabi qed jiġri li jimlew il-but, imma jiżvujtawlek qalbek. Niftakar kont qiegħed nistenna biex nitla fuq il-vapur t'Għawdex u niftakar kif bdew tilajn il-korozzi u telgħu kollha, kien hemm wieħed bil-pickup għadha ġdida għadu jixtriha. Propju ma setax taqbadlu. U niftakar mort dejh u għatlu għandek bżonn xi ħaġa, għalli m'għandek xi wires biex inkunu nistgħu inqabdu għax naħseb jiena l-battery. Għatlu iva, għatlu għandi. U niftakar qabbadt il-wires, il-jumpers u qabbadtilu. U niftakar hekk qalli, Father, din għada ġdida għadni noħroġ ftit ilu u diġà bil-problemi. Ekku ħbib tiegħi, mhux li jkollok xejn ma jista' jserraħlek rasek jekk mhux alla biss ħbib tiegħi. Għalhekk illum fil-Vanġelu Ġesu qalilna b'dik il-parabola ta' dak ir-raġel li għax dik is-sena kellu ħafna rid iwaqqa' l-imħażen li kellu jibni l-ġodda biex ikun jista' jpoġġi il-prodott kollu fih. Imbagħad dan ir-raġel dar fuq innifsu qal ruħi, kul u tpaxxa u xxala għax għandek ġid għal bosta snin, imma mbagħad, ħbib tiegħi, il-Vanġelu jgħidilna li nstema' leħen li jgħid iblaħ li jint. Il-lejla qatt jitolbuk għarruħek u l-ġid li inti tkun geddist u ġemmajt u ħżint. Għal min sa jkun? Ekku ħbib tiegħi. Il-ġid ma jserħinniex qalbna, veru hemm dak il-proverbju li jgħid kul u tpaxxa għax minnaw għal-kaxxa u propju dak eżisti għaj irid iwaslinna l-Mulejtana Ġesu, irid iwaslinna din il-verità li jiena intom id-destin tagħna mhux hawnhekk, l-ankri tagħna mhux qaw iridu nitfgħuhom, imma ridu nitfgħuhom fis-sema għax aħna ma nafux meta sejrin in-naħa l-oħra naqilbu l-paġna. Niftakar aħna kellna wieħed patri jismu Patri Samuel Powell u niftakar darba għamel omelija ta' 10 sekondi, mhux 10 minuti, 10 sekondi niftakar kien il-Marsa. U niftakar wara l-Vanġelu tela fuq lambone u l-nies qalilhom ħuti norqdu laħam u nqumu faħam. Ikun infaħħar Ġesu Kristu u niżel minn hemmhekk eżisti għaj u n-nies baqgħet is-summata għax fehmu sewwa sew il-messaġġ li rid jagħtihom il-Patri. U x'inhu il-messaġġ li jiena u intom m'għandniex nafdaw fuqna nfusna u naħsbu li aħna ma mmutu qatt għax hawn min jaħseb li ma jmut qatt li sa jgħix ħajja twila eżisti għaj. Imma il-Mulejtana Ġesu jridna li aħna nkunu konxi li d-destin tagħna huwa is-sema ħbib tiegħi. U allura sakemm qegħdin hawnhekk iridu lestu ruħna għas-sema, iridu lestu ruħna għall-eternità ħbib tiegħi. San Pawl jgħid hija maqtuqa għal kulħadd li jmut darba biss, mhux darbtejn, darba biss. U mbagħad il-ġudizzju. U għalhekk illum il-Mulejtana Ġesu iridna naslu f'din il-verità. Biex jiena u intom eżisti għaj nużaw il-ġid li għandna t-talenti tagħna, nużawh għalina u għal-familji tagħna
u għal-proxmu tagħna u nagħmlu l-ġid ħbib tiegħek għax dak li aħna sejrin insibu għax aħna saħħallu kollox hawnhekk saħan sitra kif għadna fil-bidu lill-ġisimna stess sa nħalluh hawnhekk u sa nieħdu biss lil ruħna li tittajjar fis-sema u din ruħna tieħu biss it-tajjeb li nkunu għamilna għax fil-ħajja ħbib tiegħi mhux kemm tgħix jgħod imma kemm tkun investejt imħabba f'dak li inti tkun għamilt. U wara kollox, dak li tiżra qatt taħsad jekk aħna niżiraw f'ġisimna, jekk aħna niżiraw fir-reba li kif tgħidilna l-Bibja hija l-erq ta' kull ħażen, allura aħna sa nsibu l-baħħ, il-mewt. Imma jekk aħna ninvestu fl-imħabba, allura sa nsibu il-ħajja. Tislijiet mill-kunventana tal-Kabuċċini tal-Rebbatawriex, paċi u ġid, saħħiet ħbieb u kunu mbirkin.